Malti Kulturali huwa programm imtella mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-MCAST. Nirringrazzjaw lil Brand għar-rigali tal-mistednin. Merba l-edizzjoni oħra tal-programm Malti Kulturali imtella mill-istudenti tal-Istitut tal-Arti Kreattiva tal-MCAST. Illum se nagħtu ħarsa lejn storja li messet il-qlub ta' ħafna Maltin u Għawċin, storja ta' u ta' eluf ta' persuni madwar Malta li din missetilhom qalbhom. Ħaniltaqgħu ma' Isabel Bonnici, mara li tilfet lil-bina Jean-Paul Sofia fit-traġedja fuq sit ta' kostruzzjoni, storja li xokjat lill-poplu kollu. Iżda dak li ġara wara, il-kuraġġ, id-determinazzjoni tagħha ispiraw lin-nies biex iqumu u jsemgħu leħinhom. Din mhijiex storja ta' telfa. Din hija storja ta' tama, reżiljenza u l-bidla li mara ordinarja ġabet u għamlet f'isem bina. ħanaraw il-feature. Żagħżugħ miet fi traġedja fuq sit tal-kostruzzjoni. U bdejna nistaqsu, imma kif xi ħaġa daqshekk evitabbli seta' ġrat? Possibbli ma tallimna xejn minn traġedji oħra li seħħew fis-snin ta' qabel? Il-pajjiż inħakem minn rabja kbira. In-nies inġabru minn rajhom, nies ħdejn xulxin wieqfa ħdejnhom li qatt ma kienu ltaqgħu magħha. Isabel Bonnici, b'qalba maqsuma, wieqfa fin-nofs tal-folla, tolfoq iżda ma ċċedix. Li żammet mal-kuraġġ li lanqas biss kienet taf li kellha. Lilin mill-kameras, mid-diskorsi, mill-kuruturi tal-Parlament, kien hemm id-determinazzjoni ta' li għażlet li ma tiskoċċ u ma ċċedix. Ix-xemat inxtelu għall-ġustizzja u mhux biss għall-uġigħ. Bid-determinazzjoni li ssib il-verità u bil-kuraġġ tagħha ġibdet il-pis tal-pajjiż kollu warajha u ħabtet kull bieb. Kull pass tagħha kien karba għat-tweġibiet. Dan ma kienx sempliċement inċident. Kienet sistema li fallit mill-bidu u fil-qalba ta' kollox il-vittma kien bina, Jean-Paul Sofia. Ħajja żagħżugħa, mimlija tama, mitlufa f'sekonda. Imma rrifjutat li l-istorja tiegħu tintemm hemm. Hija sabet leħinha u mhux għaliha biss, imma għal kull familja li tibża li hi jmiss. Kull ritratt tifkira tal-imħabba li qed tmexxi l-ġlieda tagħha. Isabel baqgħet wieqfa kontra skiet, titlob li l-inkjesta ta' bina issir. U Malta qamet magħha. Il-leħen tagħha sar il-leħen tagħna. Magħna fl-istudio għandna lil Isabel Bonnici illi bħalma tilkom fl-introduzzjoni tinsab hawnhekk magħna illum għal dan il-programm. L-ewwel ħaġa Isabel, grazzi immens tal-li ħadd il-ħin mill-ġurnata tiegħek biex tkun hawnhekk magħna. Kif inti llum? Naqra nsuża xi taħtax taf li l-kamera ma tantx ġabha tiegħi. Ma tħobbix il-kamera. Laqqas xejn. Hawnhekk qegħdin żewġ tiħbieb kemm insaqsik ftit mistoqsijiet anke biex min qed isegwina jifhem aħjar l-istorja tiegħek. Kien hemm mument fit-traġedja kollha li ġratlek fejn inti irrealizzajt illi iskiet għalik ma kienitx għażla, tiftakar meta kien dak il-mument x'ġalek li tajt. Jien ma nistax nawkwita. Mela, kienu għaddew xi 3 xhur, l-ewwel 3 xhur
speċi laqas kont naf x'qed jiġri madwari. Però mbagħad kelli ħafna mistoqsijiet li rrid risposta għalihom. U kont naf li kan nibqa' kwieta, mhux ħajkolli l-ebda risposta. U ddeċidejt li nqum u nibda nagħmel xi ħaġa. Jiġifieri 3 xhur f'dawk it-3 xhur kważi tajt illi kont għadek bid-dieqa ta' dak illi ġralek u d-dieqa ma tgħaddix. Ma tgħaddiqx. U ġvera. Imma inti ma ħassejtx illi in-niket li kellek kellu jwaqfek, imma dawwartu mbagħad f'enerġija differenti. Ekku, iva l-imħabba tatni l-kuraġġ li nqum u nagħmel xi ħaġa. Ifhem, ġew momenti li kien iktar faċli noqgħod f'kantuniera nibki. Għax il-pressjoni kienet kbira. Però kif għedlek l-imħabba tatni l-kuraġġ. U bdejt pass u ma qtajtx qalbi u qatt ma ħares lura. Naħseb li kbar pass tiegħek huwa l-fatt li inti persuna privata. Ħafna. Kont u għadek persuna privata. U allura hemm nies hemm barra li jgħidulek Isabel bħali. Ħadd ma jaf minni, imma sa f'daqqa waħda inti sirt persuna pubblika. Kif affettwatek din? Il-fatt li kull fejn imur ġeneralment jarfuni. Però inħossni kburija dak li jkun jgħidli int mhux il-mama ta' Jean Paul Sofija. Ekku. Li jsemmu lill-ibni. Ekku. Ta' minni kburija. Għaliex jassoċjawku mhumiex jinsew it-tifel meta jaraw li. Eżatt, allura jiena dik. Il-kawża tiegħek. Dik nixtieq li tifel tiegħi intesaqat. Vera omme meta tajda dik. U għalhekk dal-isforz kollu li nagħmel biex ma tintesax l-istorja. Ekku. Min dak kollu li ġara, u b'mod partikolari wara li ħarġet l-inkjesta pubblika, x'ħareġ li għalik jagħmel differenza? Kif dejjem bqajt ninsisti, inkjesta maġisterjali hija differenti minn inkjesta pubblika. Eżatt. Dak li tinvestiga inkjesta maġisterjali ma tinvestigax inkjesta pubblika. L-inkjesta pubblika investigat is-sistema biex toħroġ in-nuqqasijiet li kien hemm u bis-saħħatek ħarġu ħafna rekomandazzjonijiet u nispera li jiġu implementati. Ekku. Beda x-xogħol imma hemm ħafna xi jsir. Ekku. L-istorja ta' Jean Paul saret storja nazzjonali f'daqqa waħda, u ġvera. Ekku. Tista' ngħid kulħadd jafa l-istorja. Ekku. Lilek il-fatt illi diġà ċennajt ftit għaliha fil-mistoqsija li għamiltlek l-ewwel, imma l-fatt illi inti Jean Paul l-istorja tiegħu jafa pajjiż sħiħ. Lilek x'inissel fik? Kif tħossok? Inħossni kburija u nittama li ismu jiġi assoċjat ma' settur iktar sikur. Però iva nħossni kburija li ismu mhux ħajintesa. Tħoss però pressjoni fuqek il-fatti li daqshekk nies jafu din l-istorja. Tħoss li kważi issa għas kieku trid ma tista' tieqaf? Fil-fatt anke kien sir xi accident. Jew xi ħadd ikun jaf xi ħaġa, jibatuli kollha ħafna messaġġi jiena. Mamma mija. U ġieli kummentaw speċi fuq di ma tkellimx. In-nies jistennew li jiena nkun vuċi fuq xi ħaġa, fuq xi aċċident li jkun relatat ma' kostruzzjoni, jisom jistennew li jiena nitkellem u nikkummenta. Għandna ritratt tiegħek xi snin ilu. U nixtieqek tħares lejh. U għajdli daqsxejn għawarak. Jiena li dan ir-ritratt jgħid ħafna. Inti bil-qiegħda fuq mejda
ma' mejda għandek iż-żewġ siġijiet isek qed tistenna li ħajjiġi xi ħadd u jpoġġi bil-qiegħda hemmhekk u jisma' x'għandek xtajt. Qiegħda waħdek u warajk il-binja majestuża tal-Parlament. Meta tħares lejk hekk, issa li għaddew dawn is-snin, xtajt? Ngħid possibbli kelli l-kuraġġ nintefa' l-belt waħdi niġbor il-firem u nitlob lin-nies is-support. Imma tiskantaw il-kuraġġ li... Kemm ġbart firem? ġbart fuq 30,000. Erġajda? Fuq 30,000. 30,000 firma. Ara il-kuraġġ. Fi żmien relatat, fi żmien qasir ħafna. Fi żmien super qasir. Jiena liha kienet impressjonanti. Mhux ma stennejx, imma timmaġina li tim kbir ta' nies ħajamilha dik. Naf li kien hemm nies li jgħinu. Iva, kelli ħafna support. Dak huwa fatt. Kelli ħafna support. Però kien hemm din is-sens ta' determinazzjoni tiegħek li tant kienet qawwija u naħseb in-nies, speċjalment nitkellem b'mod personali, jiena bħala jibdejt ngħid kieku ġrat lili x'kont nagħmel u allura bdejt nassoċja lili nnifsi miegħek. Għas tkun taf minn fejġi l-koraġġ, ġifieri ma nistax ngħidlek ġini minn hemm, ġini minn hawn. Jiena kif dejjem naħseb ngħid li l-imħabba tal-omm iġġielek tagħmel affarijiet li qatt ma ħlomt li tkun tagħmilhom. Minn hemm ġiek il-kuraġġ mill-imħabba? Jien hekk naħseb. U li rrid nagħmel xi ħaġa wkoll għax tant hija kbira t-telfa li ma jistax ikun li tkun għal xejn. Kurżità, f'dan il-vjaġġ barra t-telfa ta' Jean Paul, inizjalment it-talba tiegħek kienet ġiet rifjutata. X'ħassejt meta ġiet rifjutata t-talba għall-inkjesta pubblika? Kont iddiżappuntata immens u ddispjaċuta u ma stajx nifhem għal xiex il-Prim Ministru ma rridx li jinvestiga s-sistema dgħajfa li kellna u għatadna u għatatanna biex nirranġaw. Biex nevitaw iktar vittmi at the end, jiġifieri. U kieku kelli ngħidlek tagħżel dik xi ħaġa li tħoss illi tista' tagħmel id-differenza kbira biex ma jkollniex inċidenti bħalma kellna u traġedji bħalma kellna ta' Jean Paul. U disċiplina. Hemm bżonn dil-kultura li kulħadd jista' jagħmel li jrid. Ma nkomplu sejrin hekk, imma naħseb l-iktar infurzaru u d-disciplina. L-infurzar u d-disciplina jġibu wkoll sens ta' responsabilità f'kull wieħed u waħda minnha u naħseb illi dan huwa appell sabiħ. Inti bħalma inti stajt qatt tibki t-telfa tiegħek u toqgħod bi kwietek and that's it. Però naħseb illi tajt servizz kbir lill-pajjiż u naħseb illi bħalma diġà taf hemm ħafna nies illi lilek jammirawk ħafna, jiena waħda minnhom. Grazzi. U bħal żgur li hemm ħafna. Nerġa' nirringrazzjak ħafna Isabel tal-fatt illi aċċettajt illi tiġi għal din il-konverzazzjoni qasira bejnietna, ma kienx daqshekk ħażina. Daqshekk. Provajtu kemm jista' jkun inżomma fuq dan il-livell għaliex nirrispettak u nammirak immensament. Grazzi Isabel. Grazzi. Ħajt inqalbet ta' taħt fuq minn dak inħalla. Però minn meta miet Jean Paul ħriġt all out. Narawk quddiem il-Parlament, tipprova tmur tiġri wara l-membri parlamentari biex tkellimhom wara l-Prim Ministru wara l-Ministri. Idduru bl-stickers. Being around you was a real privilege for me. U li narak fett tiġila vera naf kemm qed tiswik lilek. Kont ta' ispirazzjoni għal ħafna nies kienu warajk
ħaqqek bħal ħaddieħor ta' dan l-award, imma inti emozzjonajtna dan is-sajf. Fid-dulur tiegħek rajt kif dawwarta u ħatiqpa taqbes għal ħaddieħor ġie mhux ħaġa faċli. Fismu u fissem il-vittmi kollha li mietu b'mewta mhux naturali, nispera tisimgħuni. Inti wkoll għamilt ħafna pressure. Anke mal-Prim Ministru, mort tgħidilu f'wiċċu. Marrit li ħadd ma jġarrab dan l-uġieħ. U dik it-tieni determinazzjoni biex niġġieled li nkun naf li blajnuna tiegħi forsi jinbidlu xi liġijiet. U nsalvhom għal persuna waħda ngħid ibni ma meċċal xejn. Nilqawkom lura għal programm Malti Kulturali u issa fil-programm jingħaqad magħna Peppi Azzofajdi, personalità li żgur m'għandux bżonn ta' introduzzjoni. Illum qed niddiskutu storja tremenda. Lilek Pep rajnik rib Isabel mill-bidu net ta' din l-istorja, speċjalment meta saret persuna pubblika biex ngħidu hekk. Meta rajt li Isabel titkellem pubblikament għall-ewwel darba, x'kien li waħsib tiegħek? Ħajek, jiena naħseb illi ma tistax ma teqafx u tisma' il xi ħadd illi mititlu ibnu. Min hemm titlaq. Kultant dil-ħaġa l-politiċi tal-gvern nesewa kwet jitkellmu ma' li tilfet lil-bina. L-ar ħaġa li jiġri fid-dinja jinflopieti u li titfen lil-uriedek. Isabel ġrala. Issa, meta smajta titkellem l-ewwel darba qed il-mara għandha ħaġa li ftit għaw min għandu. U qed ngħidha biex ikun hawn ħafna li jkollhom li hija din. Isabel ma jemnietx il-propaganda li kienet qed issir kontrija biex tagħlaq ħalqa. Ma qaditx għall Prim Ministru, il-Ministri dak iż-żmien u l-Kabinett joħod minnhom jgħidu dik manipulata dik qed imexxuha minn moħħha, issa di Isabel m'għandix moħħ. Issa għax kreaturi f'Malta Madonna li jkollhom moħħ li jieħduha kontra l-Prim Ministru jekk hemm bżonn u kontra l-Papa jekk hemm bżonn, isu ħaġa kbira. Allura Isabel qalet jien għandi moħħ. U jien se nibqa' ngħid dak li kont ngħid u mhux se noqgħod attent u attenta għax jaħsbuni laborista, jew jaħsbuni nazzjonalista, jew jaħsbuni ridort jew ma dorx, jien se ngħid dak li huwa sewwa. Jien se nitkellem fuq ibni li miet intortament. Inti semmejt xi ħaġa fil-bidunet ma li saqsejtek l-mistoqsija fuq il-fatt li qed nitkellmu fuq omm. Jiena smajt frażi dawk iż-żminijiet meta bdiet titkellem pubblikament Isabel fuq il-fatt li aħna viżwalment tiġik l-immaġni tad-duluri l-omm bina f'idejha u allura tant hija immaġni b'saħħitha. Inti għadt ftit tal-ħin ilu ma tistax timmaġina xi ħaġa daqshekk iktar traġika minn dik li inti titfen lil uliedek. Imma meta jiġrila li ġrala Isabel, tiġi din is-saħħa tremenda illi bħalma forsi konta tissegwi inti wkoll, istess qisu għas kienet taf minn fejn ġejja. Kif tiddiskrivija din? Ifhimni, hi qalet frażi li baqgħet tiżomma tul il-perjodu kollu tal-lum. Hija li ma tixtiex li l-mewt ta' Ġan Paul tkun saret għal xejn. Hija statement enormi, kbir, ħafna. Jiġifieri tift it-tifel jew tifla saqgħod, fimt? Le di qalet tift it-tifel
imma ma nixtiex xaħat ieħor jitlef it-tifel jew t-tifla tiegħu. U minn fuq, ma di importanti, il-politiċi daw li kienu qed jaħsbu l-orrif kienu qed jgħidula u inti manipolata u inti m'għandekx bla moħħ. U imma di importanti, u ma qalix ma aħjar noqgħod lura ta' aħjar noqgħod attenta ta' ma jmurx jaħsbuni aħjar ismu min jaf kemm kien hemm nies madwarha li qalula dik tgħidix u tmux titkellem hemm u l-kap tal- U dal-inkwiċċji tridu. Tittaqax miegħu u dal-inkwiċċji tridu xi għamlet. Dem għamlet fil-Parlament. U għamlet inti fil-Parlament, taf x'serajt. Għamlet fil-Parlament, u għamlet xi ħaġa li kważi ħadd ma għamlet protesta ġol-Parlament. U li l-speaker, sorry, non-rispett billi, ma mhux dik inqar, beda jkeċċiha u bdew jgħidulha lilna qed tkeċċi. Hemm quddiem u kien hemm xi ħadd koraġġuż jew. Naħseb min-naħa tan-nazzjonalisti illi kellu l-kamera jew il-mobile u ffilmja. U dik kienet importanti wkoll. Li nies hemm barra raw x'kienu qed jagħmlu Isabel u l-familja tagħha hemm ġol-Parlament jipprotestaw, ikeċċihom u jibqgħulhom hemm, hekk iridu nkunu bħala poplu, mhux Madonna x'kien hemm dija u x'isimha Pola għadhem bil-patata quddiem il-kamera, issa għamlu xi skandlu nazzjonali Madonna, xi spiċċajna Madonna. Jiġifieri għandna lil Isabel għalhekk hija importanti għax irridu nħarsu għaliha u ngħidu dil-mara ma beżatx ma qaditx lura, ma qaditx tikkalkula, ma qaditx tgħid ma knajtek jaħsbu hekk. Ħanajdak li hu sewwa. X'kien l-involviment tiegħek? Rajnik ħafna waqt il-protesti ta' li mmexxin minn Isabel. Kont nitkellem magħha fuq media u għafajtek u fl-aħħar spiċċajt biex indirizzajt l-ikbar folla li qatrajt. U fil-fatt. Jienu U fil-fatt. U fil-fatt kont kritikat ħafna. Għaliex jiena fuq il-speech tiegħi irringrazzjajt il-Prim Ministru talli ċeda illi jsir u kien hemm in-nies qed jibbujaw b'antihom xtorta x'nies. U bad kien hemm xi artikli jgħidu għalfejn tirringrazzja. Iva, nirringrazzjah il-Prim Ministru dakinhar għaliex kellu l-gazz illi jaqa' ngħid għax hekk għamel mad-deputati tiegħu ma' Malta waħdex u qal isma' ir-raġuni ma fiex forza. U qal jien se nagħmel l-inkjesta. U ħanajdlek l-inkjesta nfisha uriet kemm Isabel kellha raġun għax taffajt naħarġu fl-inkjesta u li minnhom saru u oħrajn kif qalet tajjeb. Tridu jsiru. Tridu jsiru. Turi li verament kellna bżonn, ma għalfejn ma rridux jagħmlu. Pepi, inti jiena niftakarni żgħira u inti torganizza protesti kbar, speċjalment il-protesti tan-numri, eċċetera. Meta tħares lejn il-protesta l-kbira li saret quddiem Kastilja u li inti wkoll kont preżenti li qed tirreferi għaliha, għalfejn taħseb li kien hemm l-eluf ta' nies? Inkredibbli dik il-protesta. Għaliex in-nies emnu lil Isabel li ma kienx qed hemm biex tirrappreżenta xi partit jew xi organizzazzjoni, emnu li din hija Jiena niftakar wara li indirizzajt il-folla ta' fit-titolaċi ċipgħu messaġġi għal kulħadd u bat nikbi għaliex kien hemm kienet għadha Isabel tiela titkellem għax kien hemm xi ħadd insellim nominaw illi kitibli illi kien jikkritikani ħafna fuq l-internet u jajjarni fuq l-immigranti u hekk. U dak kitibli hekk qalli jiena Peppu jagħtaw b'solidarjetà ma' Ġan Paul Sofija u ma' Muhammad li għadu kif miet dal-għodu fuq il-post tax-xogħol. Jiġifieri ara l-messaġġ ta' Isabel fejn mar. Ma' wieħed illi kien jikteb mod razzist ta' vera ta' ġifieri l-affarijiet kien jikteb fuqi u fuq għax konna fuq l-immigranti li huma ħutna kif nafu. Da kien hemm ġiel protesta mhux biss għal Ġan Paul Sofija, imma x'filgħodu kien miet Muhammad fuq kan ta' Kostruzzjoni, xaxaw Malta, sorry ta' ġifieri jiena kien qiegħed id-dar, iċempili waħda mara, għalti għandi qiegħed ommi, għaw dar ir-raġel, ġuvni, għalti, is-swed, għalti għandu bżonn mobile. U kombinazzjoni kien hemm xi ħadd insomma biex ma ntawwarx kelli ftit flus qedlu nixxulu mobile.
reġ ċemplet għalti le, mux il-mobile tijaw irid. Skoprejt li da, kien jaġġo bajla tal-konkos, għed naddafa, u xaħat ċaqla. Biħġo fija, tidef saħħeda. Kien hemm l-isptar, ħadullu l-mobile, la jista' ċempel l-ommu l-missieru, tajjeb. Wara xi xarej jgħatem da, jirċievi minant ommu missieru u ma jispon. Dak ma jafux li t-tifel taħom telef saħħaħ, tajjeb kieku ma kienx hemm din il-mara, u mbagħad jiena ċempel niftakar Silvana Gafa, il-mara tal-Kummissarju mara li tagħmel xogħol incredibly. Selmula. Li maġ berda li law il-tim taħħa u din fjumejt l-tim, rikors pub ġibdilu l-mobile, ġabet psychologist u insomma u da. Ma kiku dil-mara ma ċemplittix. Da raġa, da ġuvdi miskina du għem. Għax nablu distinzjoni bejn ħajja u oħra. Sfortunatament. Imma li għamlet Isabel kien illi il-mewt ta' bina ma qariċ, għax da ġan portrofija. U Muhammed niġu nitnejku minnu. U da li jtnajdu tal-bajra, i għalet jien nixtieq li l-affajt jitranġaw. Għal kulħadd. Għal kulħadd. Għax kulħadd ħaqqu iċ-ċans li ma jiġrux bħali. Bħala. U naħseb illi. Ġan Paul ma jkunx miet għal xejn. Ekku. U naħseb illi b'dak il-messaġġ nistgħu anke nikkonkludu l-programm hawnhekk illum. Naħseb illi. Le, ma kellix għalfejn ngħidilek. Ħarsa bistajtek u tini mill-ewwel. Però naħseb illi il-messaġġ li għandna llum huwa illi mara waħedha kapaċi tiġbed warajha eluf kbar ta' nies, forsi gruppi kbar ta' nies ma kienx irnexxielu jagħmilha din il-biċċa tax-xogħol, imma l-imħabba u d-determinazzjoni illi l-affarijiet jinbidlu kienu ta' eżempju li kaxkara l-kulħadd. Jiena Pep nixtieq nirringrazzja lilek tal-li kont magħna llum, nirringrazzja lil Isabel Bonnici wkoll. Nifraħ il-dat-tim għaw barra u ġew. Ekku, fil-fatt preparawlkom ukoll rigal ċkejken u frut lilna minant Lamb Brand, nirringrazzjawhom ukoll ta' donazzjoni tagħhom fuq kollox. Grazzi lilkom it-telespettaturi tal-li segwejtu edizzjoni oħra tal-programm Multikulturali. Inselmilkom. Multikulturali huwa programm imtella mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Nirringrazzjaw lil Lamb Brand għar-rigali tal-mistednin.